Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Ġimilu tkellimna fuq l-etimoloġija tal-ismijiet li jiffurmaw il-ward tal-irjieħ. Illum se nibqgħu ftit mat-tema tat-temp, iżda se nwessaw ftit l-orizzonti tagħna u mmissu l-aktar mal-aspett letterarju ta' din it-tema. Fl-ewwel parti tal-programm, David Aloisio se jkellimna fuq il-kunċett tal-fallaċċja patetika li jintuża fil-letteratura, propju meta t-temp jew il-klima jispiċċaw jimxu jitfit mal-burdata, l-emozzjoni jew is-sitwazzjoni li jkun għaddej fiha karattru fl-istorja. Fit-tieni parti tal-programm, Norbert Buġejja se jkellimna dwar ir-rabta li nsibu bejn il-kelmiet riħ u ruħ. Meta nisma' t-terminu fallaċċja patetika, ħsiebi jmur mill-ewwel fil-films ta' Walt Disney u l-films ta' tfal. Minkejja li l-udjenza mira kienet it-tfal, kemm il-darba naraw mumenti meta t-temp jissimbolizza karattru jew sitwazzjoni. Insemmi pereżempju Snow White and the Seven Dwarfs. Qatt innotajtu li meta tidher is-saħħar għall-kattiva hi tkun akkumpanjata minn ħafna xita jew rat. Jew pereżempju fil-film Beauty and the Beast, meta jmut il-bestja, osservajtu li x-xita kienet kontinwa biex tkompli żżid mal-atmosfera ta' Big Goose Wit il-qalb. L-istess nosservaw fil-film Bambi, meta Bambi tiġi maqtula minn kaċċatur. L-atmosfera ta' Swit il-qalb toħroġ b'aktar saħħa permezz tas-siġar kollha mneżżajn, ħalli turi dak li qed tħoss Bambi. B'mod simili, meta fil-film The Lion King miet Missier Simba, is-siġar ukoll kienu għerja u l-atmosfera ta' Swit il-qalb minħabba l-mewt tidher ukoll biċ-ċpar baxx u nuqqas ta' kuluri vivaċi. Min-naħa l-oħra, meta l-films jispiċċaw fuq nota pożittiva, spiss tara xeni b'temp ċar u safi, veduti panoramiċi tax-xemx jew saħansitra tal-baħar li jagħtu ħiel b'saħħtu lill-qarrej li kollox għadda b'wiċċ il-ġid. Tlaqna nisimgħu aktar fuq l-etimoloġija tat-terminu fallaċċja patetika. Il-terminu fallaċċja patetika għall-istudenti, għax ġeneralment ma l-istudenti jużawh l-aktar fil-kritika pereżempju tal-poeżija, tad-drammi, tal-proża. Għall-istudenti forsi huwa terminu li jinsemma daqsxejn tqil iżejjed. Imma jinteressa wkoll wara kollox mhux lill-istudenti biss, imma anke lill-pubbliku ġenerali għaliex qed ngħidlek għax huwa mekkaniżmu li jitħaddem kontinwament mhux biss fir-romanzi, pereżempju, imma anke fil-films. Tajjeb, ħanibdew it-terminu naqsmuh għax huwa maqsum f'żewġ kelmiet. Mela, fallaċċja patetika. Għandek kelma minnhom li ġejja mill-Latin, tajjeb fallaċċja, u kelma minnhom li ġejja mill-Grieg patetika. Felisi, fallaċċja xi ħaġa li mhux vera. Patetika għandha x'taqsam mal-emozzjoni tal-bniedem. Issa meta taqgħadhom flimkien, fl-arti ħafna drabi, xi drabi qas jinduna tagħmel kun qed jikteb pereżempju qed jagħmel film ma kemm il-darba naraw għaddi ħanat l-eżempju ħalli nispjega ruħi. Pereżempju ikun hemm il-karattru ewlieni illi għaddej minn perjodu diffiċli mela emozjonalment huwa mdejjaq, tajjeb. Ħaġa tal-għaġeb madwaru ikun hemm temp gris. Anzi tibda niżla x-xita, tajjeb, iħoss il-bart. Mela x'qed jiġri hemmhekk? Fil-ħajja reali, mhux bil-fors meta nkun imdejjaq ħajkun hemm it-temp imdejjaq bħali, tajjeb. Issa hija felisi, hija falsità, hija gidba gustuża li jagħmlu l-artisti kemm fil-films, kemm fil-letteratura, eċetera, eċetera, illi kull meta jew ħafna drabi hemm li l-emozzjoni tkun negattiva b'xi mod it-temp jirrifletti dan. Tajjeb, mhux neċessarjament it-temp dak kollu li huwa inanimat ukoll, dak kollu li mhux bniedem madwarna jinaf, pereżempju is-siġar kienu mdejqin ukoll għax jiena mdejjaq li qed nuża hawnhekk personifikazzjoni. Allura, issa naħseb huwa pjuttost ċar il-kunċett tajjeb, mela emozjonalment għalhekk patetika li m'għandix taqsam mat-tifsira kemm int patetiku ta' min jitħassek mhux dik it-tifsira hawnhekk. Imma emozjonalment qed issir din il-gidba għax qed jiġu trasferiti l-emozzjonijiet umani fuq l-ambjent ta' madwar il-bniedem. Tajjeb, u dak huwa it-terminu fallaċċja patetika illi jitħaddem ħafna imma forsi ftit nies jafu it-terminu kif jissejjaħ. Sajfija, daqet
Wara li smajna aktar tarif fuq il-fallaċċja patetika, fit-tieni parti tal-programm, Norbert Buġejja se jaqbad mar-rabta bejn il-pari, rieħ u ruħ. Ġimilu semmejna bosta espressjonijiet marbutin mar-rieħ. Ngħidu aħna rieħ fuq, jew rieħ isfel, u rieħ impoppa jew rieħ impruwa. Edna wkoll li tista' tgħum favur jew kontra r-rieħ. Umanizzajna wkoll ir-rieħ u għedna li jista' jonfoħ, jaħkem, iqum, jikkalma jew jieqaf. U xi ngħidu għal dak il-bniedem li jdur ma' kull rieħ? Xi ħadd hekk mhuwiex lejali, pereżempju lejn it-twemmin tiegħu jew lejn xi tim li miegħu iżomm u żgur li mhux ta' min jorbot fuqu. Infatti il-Malti jgħid li bniedem għaqli ma jdurx ma' kull rieħ u ġieli smajtu l-qawl li brieħ jew riefnu b'xi ħaġa rridu nsifru. Dan ifisser li xi darba jew oħra b'xi ħaġa rridu mmutu. Issa permettuli ngħidu kelmtejn fuq l-espressjonijiet li nużaw bil-kelma ruħ. Ir-ruħ, minħabba l-importanza tagħha fil-ġisem uman, tissemma spiss fid-diskors ta' kuljum. Bniedem tar-ruħ ikollu karattru tajjeb, iżda bniedem bla ruħ ikun kattiv u ma jaħsibx darbtejn biex iwettaq il-ħażin. U int li qed tismana, tqis lilek innifsek bniedem fuq ruħek mimli b'ħafna enerġija, jew bniedem kalm u introvert. Jekk tmur f'attività fejn ma jkun hemm ħadd, x'ngħidu? Ngħidu li m'hemmx ruħ, jew ma tarax ruħ. Mentri jekk tgħid xi ħaġa f'qalbek u ma tkun trid li l-ħadd jisimek, tkun għedta bejnek u bejn ruħek. Jekk tidħol għal xi ħaġa b'ruħek u b'ġismek, tkun tħalltilha b'kull m'għandek. U għandek tgħin ruħek biex Alla jgħinek. Ġieli ltqajtu ma' xi ħadd li jħobb jistieden ruħu bidejh. Ma tantx taraħħelu ħanajdlek. Jew ġieli ltqajtu ma' xi ħadd iffurtunat li kemm il-darba jiskansa l-perikli jew il-mewt minn quddiem għajnejh. F'dak il-każ, ngħidu li għandu 7 tirwieħ. U laqgħet insemmu l-mewt. Xi ħadd li jkun ratt ruħu, ikun miet. U meta ngħidu li ħallejtni nistenna bħal ruħ fil-purgatorju, inkunu qed infissru li tkun ħallejtni lampa stampa nistenna waħdi. Tafu aktar espressjonijiet bil-kelma ruħ? Inħallu fidejkom biex taħsbu fuq oħrajn. Mela, il-rabta jew relazzjoni bejn rieħ u ruħ jiena tinteressani iktar bħala poeta mill-lat ta' poeżija għaliex la jiena lingwista u lanqas jiena etimologu. Però ovvjament għandek żewġ elementi biex ngħidlek li huma inviżibbli kemm ir-rieħ li huwa element klimatiku u kemm ir-ruħ illi aħna nassoċjaw aktar ma' esperjenza spiritwali, fenomenu spiritwali. Però ovvjament fl-Arbi insibu jekk se nidħlu ftit fl-etimoloġija, fl-Arbi insibu dawn iż-żewġ kelmiet fejn il-kelma ruħ tal-inqas mill-ftit li informajt ruħi, il-kelma ruħ hija wkoll prinċipju spiritwali, jiġifieri tirreferi għal spiritu, tirreferi għal prinċipju tal-ħajja li Alla nefaħ fuq l-ewwel bniedem meta ħalqu fuq Adam. U anka fil-letteratura Arbija bikrija il-kelma ruħ insibuha wkoll tirreferi għal rieħ. U allura inti għandek din ir-rabta illi b'mod metaforiku fil-poeżija insib li toħloq effett b'saħħtu ħafna. Però mbagħad interpreti importanti, interpreti kbar tal-tifsiriet tal-Koran bħal Ibn Abbas jorbtu wkoll l-idea tar-ruħ anke kif toħroġ mill-Koran ma' kelma li bil-Malti aħna nirreferu għalija bħala nifs, imma fl-Arbi insibuha bħala nafs jew nafas, jiġifieri tieħu nnifs. Ovvjament fit-teoloġija Iżlamika hawnhekk għandek tifsiriet differenti u komplessi. Għandek l-idea ta' nafs bħala ruħ, sewa, imma wkoll nafs illi tfisser il-jien, il-persuna tiegħi, ukoll ix-xewqat tal-ġisem. U mbagħad f'ferrat tal-Iżlam bħas-Sufiżmu li hu iktar fera mistika tal-Iżlam għandek l-idea wkoll illi titbiet mix-xewqat tal-ġisem u tersa iktar lej stat spiritwali, stat ta' bniedem aktar tajjeb biex ngħidlek. U ovvjament l-idea ta' nafs insibuha f'poeti mistiċi bħal poeta tas-seklu 13 Rumi
illi jitkellem pereżempju fuq l-istrument mużikali ta' nej, il-flawt tal-qasab biex ngħidu hekk li għandu rabtiet importanti ma' din l-idea ta' nafs kemm il-lat fiżiku u kemm il-lat spiritwali. Li interessani wkoll però kieku kellna nistaqsu lil nfusna kellniex nestendu l-idea ta' etimoloġija għat-twemmin jew għar-reliġjonijiet kieku kellna meta naraw dawn ir-rabtiet bejn l-Iżlam u l-Kristjaneżmu. Aħna bil-Malti fir-reliġjon Kattolika nirreferu għar-Ruħ, nirreferu għar-Ruħ il-Qodos. Jiġi daw hemm rabtiet fundamentali, rabtiet dwar fenomeni bażiċi illi kemm it-twemmin Iżlamiku u twemmin Kristjan joħorġu minnhom. Jiġi kieku kellna immorru lura lejn il-qedem tal-oriġini ta' dawn il-reliġjonijiet, jiġifieri n-nafs mbagħad terġa' għandha rabta ma' l-Ebrajk Bibliku nefex. Meta tibda tħares lejn dawn ir-rabtiet, ma tistaqsix lilek innifsek kieku kellna nħarsu lejn etimoloġija ta' twemmin u nibqgħu sejrin lura u lura u lura, b'xi mod ħanispiċċaw fl-istess post. U ovvjament fil-poeżija pereżempju jiena dawn ir-rabtiet bejn rieħ li huwa element klimatiku, ruħ li hija element iktar spiritwali, nifs li huwa funzjoni tal-ġisem, fil-poeżija meta tressaq dawn it-tliet termini bl-istorja u l-bagol kollu li jġibu magħhom b'mod etimoloġiku, inti ħajkollok imbagħad espansjoni tkabbir fit-tifsir u fil-profondità tal-poeżija. Jintasbu